Il-Pulizija qalet lil One News li l-investigazzjonijiet dwar l-inċident fil-Każin Nazzjonalista tal-Ħamrun għadhom għaddejjin, dan fl-istess waqt li l-Partit Nazzjonalista iddikjara li l-każ li ħalla raġel midrub serjament u passat u saħansitra spin ta' din il-Kamra tal-Aħbarijiet. L-inċident fejn il-kap Nazzjonalista Bernard Grech ma tħallix jidħol fil-każin tiegħu stess mill-barman Manuel Attard, kanvażer magħruf tal-ex Viċi Kap Mario De Marco, wassal għall-aggressjoni fuq kanvażer tal-kap innifsu Noel Mifsud Bonnici li ħtieġlu jiġi rikoverat fl-isptar Mater Dei. Mifsud Bonnici spiċċa operat f'siq l-leminija wara li l-grupp ta' rġiel li għadhom mhux magħrufa ċartulu l-legaments. Fit-tweġiba l-mistoqsijiet ta' One News il-Pulizija qalet li minħabba li għadhom għaddejjin investigazzjonijiet ma jkunx prudenti li tiżvela aktar informazzjoni f'dan l-istadju. Il-Partit Nazzjonalista permezz tal-kellim tiegħu Darin Karabot nhar it-tlieta ittanta jċekken jew jitfen kompletament il-każ meta ġie affaċċjat mistoqsijiet speċifiċi dwar dan. Karabot li ġie elett minn fuq l-ewwel distrett ukoll ipprova jirredikola lill-ġurnalista ta' One News meta qalilha li qed tgħix fil-passat u ddikjara li dak li ġara kważi 3 ġimgħat ilu huwa biss spin medjatiku. Nhar it-tlieta f'ton ta' arroganza tipika nazzjonalista, Karabot qal lil One News li ma jridx ikun parteċipi fl-spin li skontu qiegħda tagħmel din il-Kamra tal-Aħbarijiet. Jiena m'iniex ser inkun parteċipi ma l-spin li lilkom għaddejjin biha kif qed inti issa ġimagħtejn u fuqhom. Jidher illi għadek imweħla fil-passat kif qed inti għaliex din ilha rrappurtata minflok qed tirrapporta affarijiet li ġraw ftit tal-jiem. Il-każ li seħħ nhar it-13 ta' Awwissu li għadda wkoll ġie segwit b'rapporti fil-gazzetti kollha li f'dawk tal-Media Link, waqt li l-opinjonisti stqarrew li dan wera li l-ġlied fil-Partit Nazzjonalista qatt ma kien daqshekk ċar xhieda ta' kemm Bernard Grech huwa kap dgħajef. Wara dakinhar li l-Partit Nazzjonalista mhux biss dam 5 tiem sħaħ biex ħareġ stqarrija ta' sentenza kollox fejn qal li l-każin tal-Ħamrun se jingħalaq temporanjament, iżda kif żvelat mill-gazzetta kulħadd minn wara l-kwinti kienu qed iseħħu laqgħat sħaħ fid-dar ċentrali. Hawnhekk dawk ta' Bernard Grech maħruqin li l-kap ġie irredukolat f'daru stess bdew jinsistu għal forma ta' tpattija u sigriet magħruf kif Karabot u wieħed minn dawk l-aktar fdati mill-kap. Kif żvela One News il-Partit Nazzjonalista wkoll spiċċa jiddikjara l-eluq temporanju tal-każin meta fil-verità dan ingħalaq jiem qabel għax il-barman Manuel Attard kien effettivament telaq mal-familja tiegħu fuq vaganza twila aktarx ippjanata minn qabel. Ritratti tiegħu fuq Facebook juruh jippoża ma' qrabatu f'Monte Carlo wara li telqu overland minn Malta l-Italja ġranet qabel l-istqarrija xotta nazzjonalista. Sa dan it-tant il-vittma tal-aggressjoni mhux biss ġie abbandunat anke minn Bernard Grech innifsu li fil-ħin li kien qed jissawat kompla mal-partitarji fil-Marċ tal-Ħamrun, tant li bint Mifsud Bonnici qalet li missiera kien il-ħaruf tas-sagrifiċċju li wkoll tħallasulu. Pubblikament huwa wkoll ma sab l-ebda konfront mill-Partit Nazzjonalista u wis inqas inħarġet kundanna uffiċjali għal dak li għadda minnu min-nazzjonalisti stess.